Mela naqraw Proverbi kapitlu 4 minn vers 20 sa 27. Ibni, ħsibek fi kliemi, mejjel widintek għal kliemi. Tħallihom imorru minn quddiem għajnejk u żommhom f'nofs qalbek. Għax huma ħajja għal min isibhom u saħħa għal ġisimhom kollu. Ħares lil qalbek bħiltek kollha, għax minna joħorġu n-nixxijat tal-ħajja. Il-qerq tal-fom warbu minnek u biet minnek il-qerq tax-xoftejn. Ħajħarsu dritt għajnejk u ħarstek itfa' quddiemek. Aħseb tajjeb fejn jimxu riġlejk u traqatek kollha ikunu dritti. La tilwix lejn il-lemin u lanqas lejn ix-xelluk u warrab lil riġlejk mill-ħażen. Kien itolbu. U lejn Missier Qaddis nirringrazzjawk tal-li inti jogħġbok tifdina s-salvana, taddina midla mad-dawl, tal-li b'mod meraviljuż u mirakolus inti lajt dik il-qalb ġeblija u tajtna qalb ġdida, qalb tal-laħam. Nirringrazzjawk tal-li dal-għodu ġibna hawnhekk u aħna mulej dal-għodu rridu nfaħruk, inqimuk b'qalbna kollha Missier. Aħna nħobbuk ta' bil-ħaq bis-saħħa kollha tagħna mulej, u għalhekk qegħdin hawnhekk. Hekk kif nisemgħu kelmtek, hekk kif inqrat u ħadd tiġi ppridkata lilna Missier nitolbok biex tkun dik ix-xita, dik in-nida fuq l-art nixfa ta' ħajjitna mulej. Jekk qalbna jbieset nitolbok li kelmtek ikun dak il-martell li jkissirha, dak is-sejf li jaqta' minn żewġ tixfar li jinfidna u jinżel sal-ġewwieni ta' kull wieħed u waħda minnha mulej. Dan int kapaċi tagħmlu mhux bis-saħħa umana tagħna imma bil-qawwa tal-Ispiritu tiegħek hekk kif juża kelmtek. Nirringrazzjawk bil-qudiem għall-fedeltà tiegħek, għall-imħabba paternali tiegħek li ġimgħa wara ġimgħa inti tkellimna. B'hekk inti tigwidana, tikkoreġina, tinkoraġġina mulej u tkompli tallimna biex ma nibqgħux aktar trabi fil-fidi imma nimmaturaw u nsiru dixxipli għal qalbek Missier. Irġiel u nisa Kristjani li nkunu dawl f'din id-dinja mudlama u melħ tal-art. U dan it-talb nitolbuh kollu mulej f'isem ibnek Sidna Ġesu Kristu. Amen. Skont il-WHO, l-Organizzazzjoni Dinjija tas-Saħħa, globalment il-kawża ta' mwiet fost il-bnedmin hija xi marda relatata mal-qalb. U nistgħu ngħidu li spiritwalment l-istess. Għaliex kif qal tajjeb xi ħadd, il-qalba ta' kull problema umana hija l-problema fil-qalb umana. U għalhekk li kif naqraw f'Eżekjel kapitlu 36 il-bnedmin jeħtieġ issirilhom operazzjoni tal-qalb. Fejn titneħħilhom dik il-qalb ġeblija, jiġifieri dik il-qalb ribelluża kontra Alla, dik il-qalb li ma tridx tobdi, ma tridx tħobb il-Alla u minflokha tingħata qalb ġdida. Qalb tal-laħam. Jiġifieri qalb sensittiva, disponibbli, lesta li tobdi u tisma' il-Alla u l-kelma tiegħu. Fil-fatt minnu verament imwieled minn ġdid jista' jgħid illi sarlu dan l-intervent misterjuż u mirakolus mill-kirurġu divin ingħata qalb ġdida, dik hija waħda mis-sinjali ta' bniedem wieled minn ġdid. Jaf li sarlu dan l-intervent. U l-Apostlu Pawlu fir-Rumani 2:29 isejjaħ din il-bidla fil-fatt iċ-ċirkonċiżjoni fil-qalb. Hekk isejħilha. X'qed nifhmu eżattament meta ħansemmu ħafna l-qalb? X'qed nifhmu? Fl-Iskrittura x'imdaqqiet il-qalb tirreferi għar-ruħ. Drabi oħra għall-ħsieb u għall-moħħ tal-bniedem, ġieli għall-kuxjenza u anke għar-rieda u l-affezzjonijiet. Aħna se nikkunsidrawha dal-messaġġ bħala il-bniedem ġewwieni, iċ-ċentru tal-eżistenza tagħna. Fil-fatt, il-ktieb ta' John Bunyan il-Gwerra Qaddisa, forsi smajtu bih, The Holy War, li huwa allegorija dwar ruħ il-bniedem. Il-msejħa man's soul. U kif dina tibbena minn Alla, tittieħed minn Diabolus, jiġifieri mix-Xitan, jibda jsaltan fiha u mbagħad eventwalment intrebaħ lura minn Emanuel
u x-xitan jibqa' jattakka insomma u hija allegorija mill-isbaħ. Fil-bidu tal-ktieb, John Bunyan jibda jiddeskrivi dil-belt, għarajt kif ħalaqa Alla, u jikteb hekk ara. Fiċ-ċentru tal-belt inbena palazz famuż u majestuż. Setan isu kastell, sabiħ bħal ġenna tal-art, enormi tant li kapaċi jesa d-dinja kollha. Dan il-post ir-re Xaddaj bnieh unikament għalih innifsu biex fih jammaru u mhux ħadd ieħor miegħu. Ordna wkoll li jkunu l-abitanti tar-raħal biss li jassuh u ħadd isjed. Bunyan qed jiddeskrivi l-qalb. Qed jiddeskrivi l-qalb umana. Dik il-qalb umana li jekk għattu attenti Salamun vers 23 jgħid hekk: ħares lil qalbek bir-reqqa kollha għax minna joħorġu n-nixxijat tal-ħajja. X'għandna hawnhekk f'din is-sentenza? Għandna dmir kmandat, ħares il-qalbek, għandna metodu spjegat bir-reqqa kollha u għandna wkoll raġuni mogħtija għax minna joħorġu n-nixxijat tal-ħajja. Jien naħseb ftit huma daw il-Kristjani llum illi huma konxi ta' dan id-dover, dan il-kmand u anke l-benefiċċji spiritwali illi nixxu jekk jobdu dan il-kmand li jħarsu qalbhom. Din kienet disċiplina fl-antik primarja kif ħanaraw. Illum naħseb intesiet. Insemmu d-disċiplina tat-talb, tajjeb, tal-qari tal-iskrittura, meditazzjoni, di d-disċiplina li nħarsu qalbna wis probabbli nsejnija. U llum jalla nerġgħu niskopruha, nifhmu x'inhi u nitalmu kif nibdew npoġġuha fil-prattika biex bekk nirċievu l-benefiċċji kollha minnha. Ħares lil qalbek. Il-kelma ħares bl-Ebrajk m'għandha tifsiriet differenti. Okay? Ġieli tfisser ipproteġi, assess sewwa u ippreserva mill-ħsara. Drabi oħra tfisser tieħu ssib xi ħaġa prezzjuża biex di ma tintilifx, jew kellha ma tinsteraqlekx minn xi ħadd, u anke ġieli tfisser iżżomm fis-sikur, tibni ħajt madwarha biex iżżomma sikura, ddawwarha b'sur magħluqa. Dan id-dover jekk taħsbu naqra il-fatt li Alla jikmandana nieħdu ħsieb qalbna u nassu qalbna jassumi periklu. Mhux hekk? Jassumi li l-qalb ħadd tiġi attakkata, jew ħadd tiġi misruqa, mela allura inti ħsiebha biex ma jiġdilekx hekk. Importanti li niftakru li anke fil-gwerra spiritwali li spiss nisemgħu dwarha hija gwerra biex tintrebaħ il-qalb. Okay? Alla jrid qalbek. Proverbi 23 vers 26. Għatini qalbek. U x-xitan jrid qalbek ukoll. Gwerra għal qalbek. Min ħajisraqlek u jikmandalek qalbek. Dan għaliex? Għaliex min jerbaħlek qalbek jerbħek kollok kemm int. Għax hija ċ-ċentru. Nifhmuh dal-punt, min jerbaħlek qalbek jerbħek kollok kemm int. Billi kif għadna minna minn dat ċentru jinixxu n-nixxijat tal-ħajja, joħorġu n-nixxijat tal-ħajja. X'għad qabel il-qalb ma ġibjun. Mela allura li nħarsu qalbna tfisser li nżommu qalbna mimlija u nadifa. Mhux hekk? Jekk il-ġibjun ma jkunx mimli bl-ilma, ma jkunx possibbli illi nirċievu dak l-ilma. Ħadd ħares fil-kanen, ħadd iftaħ il-vidju ma joħroġ għaliex il-ġibjun vojt. Mela allura importanti li jkun mimli. Imla qalbek bil-kelma mqazza tal-Alla. Imla qalbek biha. Ħalli l-Ġesu isaltan fit-tron u fiċ-ċentru tal-qalb tiegħek. U wkoll ħalli l-Ispiritu Santu jammar f'qalbek, okay, mingħajr ma xxekklu jew tniktu. Ma jiswa xejn li qalbek tkun mimlija bl-ilma jekk dak l-ilma jkun imniġġes. Mhux hekk ma jkunx pur, ma jiswilek xejn li joħroġ ilma maħmuġ, ilma ikkontaminat. Mela, importanti li regolarment nittestjaw dal-ilma ta' qalbna. Bħalma xi ħadd jittestja l-ilma ħajaraw xi kontaminat jew hux pur. Ittestjah bl-autoeżaminazzjoni, disċiplina oħra. Okay? X'qed tħobb l-iktar. Kif qed qattaħinek, eċetera, eċetera. Importanti għaliex jekk il-qalb ma tkunx safja,
dak li joħroġ minna, dak li joħroġ minn idejna, minn fomna, mhux ħajkun safi. Imma ħajkun ikkontaminat, maħmuġ. Okay? Importanti li dak li jimla fil-qalb ħajoħroġ, tajjeb jew ħażin. Mela, inridu nħarsu qalbna. Bl-istess mod li inti kieku tieħu ħsieb tempju. All right? It-tempju kien post qaddis, iddedikat lill-Alla. U wkoll allura ddedikat għal dusija u għal qima tal-Alla. Fl-ewwel Korintin 3:16 naqraw hekk, ma tafux illi intom infuskom tempju tal-Alla u l-Ispirtu tal-Alla jammar fikom. Mela dan it-tempju irrid jinżamm nadif, qaddis. Issa inti sagristan, qed tieħu ħsieb it-tempju. Tfarfar, tiknes il-barra l-imbarazz, il-ħmiġ u żommu pur, qaddis, nadif dan it-tempju. Ġesu, tiftakru kif nadda fit-tempju? Minn dawk li kienu qegħdin jipprofanawh, hekk intu wkoll. Ta' spiss trid tħares lejn it-tempju lejn qalbek u tnaddaf lehem manka b'ċertu vjolenza ħanajtek dak kollu maħmuġ. Fit-tempju kien jinżamm nar mixawl kontinwament fuq l-artal. Fuq l-artal ta' qalbek żomm dejjem mixawl in-nar taż-żelu għal Alla, żommu mixawl. In-nar tad-dedikazzjoni, tas-servizz tiegħek għal Alla. Tħallih xi jispiċċa fix-xejn, imma żommu dejjem jaqbad, iħeġġeġ. Ħares il-qalbek ukoll. Bl-istess mod li tassess teżor. Min ikollu teżor x'jagħmel jaħbih jew isakru f'xi sejf, vera ħalli ma jistaraqlux. Bħala Kristjan inti u jiena nġorru xi ħaġa prezzjuża. Teżor prezzjuż, ġojjel qalbna. Satana u d-dinja jagħmlu minn kollox biex jisirqulek qalbek. Alright, mela ara fil-valur ta' qalbek u kun dak il-gwardjan illi tassu li ma jmurx jisraqulek xi ħadd, mod speċjali d-dinja, jew kellha l-għadu ta' ruħek ix-xitan. Ħares lil qalbek, bl-istess mod ukoll li tieħu ħsieb ġnien. Fost il-fjuri u l-fawar ifuħu tal-grazzja tagħlla tista' tkun ċert illi ħajimbtu il-ħaxix ħażin u x-xewk tal-gburija, tal-ejra, tas-supervja, tar-reba, tas-sokol, l-idolatrija, tal-impurità, komplu semmu. F'dal-ġnien ħajimbtu regolarment dan ix-xewk, daw il-ħxejjex ħaxix ħażin. Tħallihom, xagħtihomx ċans jitelgħu. Aċċathom mill-ewwel. Kif tinnota li hemm xi ħaxixa ħażin qed tikber f'dan il-ġnien, aċċata mill-ewwel. Ħalli tkun bħal dak il-ġardinar biżel u responsabbli li jżomm il-ġnien tiegħu sabiħ, mimli bil-fjuri u l-ħwawar tal-grazzja tagħlla. U dina nagħmluhom inqaċtuhom l-istess, rridu nagħmlu autoeżaminazzjoni, niċċekkjaw lil nafusna. Konna bżonn nindmu ħafna drabi, u nitolbu lil Alla għajnuna biex ma nkomplux fl-istess żbalji u dnubil. Ħares lil qalbek ukoll, bl-istess mod li tassess fortizza. Okay? Belt fortizza. M'għandniex dubju l-għadu kif għadna ħajattakkana, m'hemmx dubju, mela inti trid tkun bħal dik is-sentinella ngħidula watchman fuq iswar, attent biex ħin tara l-għadu ġej, qed tiddefendi. All right? Ma tistax torqod, ma tistax taqbad tajtu jħammur nieħu bela kafè. Le, xogħolok għassem. Għassa fuq is-sura x'taf li l-fortizza tiegħek il-belt ħad tiġi attakkata. Mela assess qalbek bl-istess mod li sentinella ta' assess ukoll belt. Importanti jkun għaf l-istrateġiji tiegħu, kellna messaġġ ftit ilu, itallimhom l-istrateġiji tal-għadu ħalli tkun taf ukoll kif tiddilja miegħu u uża l-armi u l-munizzjon li provdilek is-sit. Again, smajna ħafna fuq din l-erja. Nerġa' nfakrek, jekk Satana jerbaħlek qalbek, ħajerbħek kollok hemm int u ħajħassrek. Ħajħassrek. Importanti, mela ħares qalbek. U żomma fis-sikur billi anke ddawwara biswar. Il-Puritani kienu jgħidu dawwar qalbek b'ħafna swar u jsemmu xi wħud pereżempju bis-sur tal-biża' tal-Alla. Assess qalbek bil-biża' tal-Alla. Dawwar qalbek bl-imħabba tal-Alla. Assess qalbek bis-sur tal-fiduċja, il-fidi u l-afdar f'Alla. U anke b'kuxjenza tajba quddiem Alla.
Mela ħasses qalbek ukoll b'dan il-mod. Ħasses qalbek ukoll bħalma tieħu ħsieb priġunier inti kalt srier. Qalbna mhix tajba kif jgħidu xi wħud, ara kemm għandu qalbu tajba. Ġeremija 17 vers 9 taf x'għidilna qalb il-bniedem kollha u mħassra. All right? Mela, jekk tagħtiha ċans il-qalbek ħa taħrablek. Ħa tmur tiġġerra ma' maħbubin oħrajn, titlaq il-maħbub tagħha Kristu f'radda salib ħa titlaq għax ħażina mħassra. Trid tassess fuqha bħalma tassess priġunier mill-lar. Għax jekk ittieħ ċans ħa jaħrablek, ħa jiżvija. Għalhekk kun kalt srier u orbota il-qalbek, orbota bil-ktajjen, il-ktajjen tal-kmandamenti tagħna. Tibżawx lilkom infuskom torbtu qalbkom bil-teddid tagħna. Tiftakru kif Ġwanni indirizza wkoll l-Erodi meta qallu mhux leċtu għalik ikollok martkuk. Qed tara għajdu l-qalbkom. Mhux leċtu tagħmel dik, orbota x'jekk le ħadd iżvijalek. Okay? Orbtu l-qalbkom ukoll da sigwimtkom kalt srier u qed tassu priġunier. U fl-aħħar nett ħares il-qalbek ukoll bl-istess mod li tieħu ħsieb arloġġ. Qalbek bħala arloġġ. Spiss ma tibqax iżomm mal-ħin. Jew taġġel lejn il-vanità u l-affett tad-dinja jew nkella tmur lura mid-doveri tagħha, taqa' lura. Din hija qalbek. Mela allura inti l-arloġġar li ta' kuljum tirregola. Alright, tirregola. U ġiba wkoll taqbel mal-ħin tal-kelma tagħha u r-rieda tiegħu għall-ħajja tiegħek. Mela x'għadna li tħares qalbek tfisser li tieħu ħsieba bħalma sagristan jħossib tempju, gwardjan jassess teżor, ġardinarji jindok raġnien, sentinella jassess fuq fortizza u kalt srier fuq priġunier u arloġġar jirregola l-arloġġ. Ħares qalbek bir-reqqa kollha il-metodu, bir-reqqa kollha. Anke hawnhekk il-kelma fl-oriġinal għandha tifsiriet varji. Tfisser bħiltek kollha, mhux b'nofs qalb, mhux meta għandek l-aptit, bħiltek kollha, kontinwament, il-ħin kollu assisa qalbek, din tfisser bħiltek kollha. Allura trid tħares qalbek meta inti waħdek pereżempju, meta inti waħdek. Lil-xitan qabluh ma' dak il-pervertit li avviċina xi tfajjel u jħajru l-mur miegħu meta waħdu m'hemmx il-ġenituri tiegħu jipproteġuh. Hekk Satana, meta inti waħdek attent. Ħares qalbek. Ħares il-qalbek meta int mal-oħrajn. Il-kumpanija ħażina dina tot kemm maż-żgħażagħ u kemm malin, ġifieri, ma b'mod speċjali għalihom il-kumpanija ħażina hija waħda mill-ixkiet li Satana juża biex bija jaqbadlek qalbek. Kumpanija ħażina. Faċli timrad jekk tiddieħes ma' minhu marid. Nafuha bħalissa, social distancing. All right? U jekk taqbad ħadida tajba u tpoġġiha ma' ħadida imsadda, tistenna li wara ftit żmien tissadda dilha wkoll. Mela ħares il-qalbek meta inti mal-oħrajn. Ħares il-qalbek wara li tkun għamilt xi ħidma jew dover tajjeb. Għamilt xi ħaġa tajba, attent. Għaliex David jekk naqraw, pereżempju fit-2 Samuel 11, wara rebħa vittorja fuq l-Assirjani kbira, x'ġralu eżatt wara inħakem minn xewqa Zinja u dineb ma' Baċċeba. Anka wara li Ġesu talab u samel 40 jum, ara x'għamel, eżatt wara x'nisemgħu resaq lejh il-ġarrabi. Mela meta inti tagħmel xi ħaġa, xi servizz sabiħ, attent hemmhekk, attent ħares il-qalbek li ma titkabbarx jew kellha tagħti lok għax-xitan. Ħares qalbek fi żmien ta' għawġ, fi trabil, meta inti għaddej minn xi afflizzjoni. Fil-maltempati l-aktar li jintilfu bastimenti, vera, fil-maltempati. Anka fl-afflizzjoni, Satan ħajersaq lejk u ħajġarbek. Ħajstidnek biex ma temminx fil-mħabba Alla. Ħajġalek tkun id-disprat ta' qalbek, assis il-qalbek fi żmien tal-għawġ. Tiftakru wkoll kif Satan uża lill-mara ta' Ġobb bħala sellun biex jitla fuq it-torri tal-fidi tiegħu, isemgħu f'Ġobb 2:9. X'qaltlu? Għadek iżżomm sħiħ fil-perfezzjoni tiegħek, isħet l-Alla u mut. Satana jipprova juża l-mara ta' Ġobb
okay? Fl-afflizzjoni tiegħu biex issirlu l-fidi. Finalment ħares ukoll il-qalbek fi żmien ta' risq, ta' prosperità, ta' saħħa. Agur fil-Salmi talab talba. U għalhekk talaba għax kien jaf ir-riskju tal-prosperità. U qallu tatinix l-għana. Tatinix l-għana. Għax kien konxu li l-għana u r-risq għandhom ir-riski tagħhom. Fil-fatt il-mulej kien wissi l-poplu tiegħu ta' spiss. U naqraw kemm il-darba, mod speċjali pereżempju f'Dewteronomju kapitlu 8 vers 18. Qis li meta tiekol u tixba' u tibni djar sbieħ toqgħod fihom u joqtru l-baqar u l-imrieħel tiegħek u jiżdiedu l-fidda u d-deb u jikber kull ma għandek tara r-risq. Qis li ma titkabbarx qalbek u tinsa lill-mulej Alla tiegħek li ħarġek mill-art tal-Eġittu. Mela, ħares lil qalbek bir-reqqa kollha tfisser ukoll ħares il qalbek meta inti waħdek jew mal-oħrajn, fi żmien ukoll ta' għawġ, fi żmien ta' risq u anke meta tkun wettaq xi dover tajjeb. Ir-raġuni għal dan. Għaliex għadna wkoll għandna raġuni mogħtija f'tal-vers. Għax minna joħorġu n-nixxijat tal-ħajja. L-aħwa l-mulej mhuwiex obbligat jagħtina raġuni għal meta jekk m'għandna xi ħaġa. Sewwa, mhuwiex obbligat. Il-mulej bl-awtorità divina jista' jgħidlek għamel hekk u tagħmilx hekk u jaqaf hemm. Alright, jien niftakar meta kont żgħir spiss ħafna missieri kien jgħidli tagħmilx hekk, għamilx hekk u kull darba malfejn, imma xiex. U dejjem kien jgħidli għax hekk qed ngħid jien. U kont nħara, fim speċi ta' illum ngħid kellu nofs raġun. Sewwa l-awtorità ta' missier fiha nnifisha kienet tkun biżżejjed. Għax hekk missier qed jgħidli hekk, biżżejjed. Okay? Dik hija kelma tiegħu. Kien ikun biżżejjed li bħal Pietru meta Ġesu ordnalu biex ikalax biki fuq in-naħa l-oħra, jaqbad jgħidlu għal kelmtek se nkalax biki. Kien ikun biżżejjed. Però Alla meta jtina raġunijiet u ħafna drabi mal-kmandamenti tiegħu Alla jtina raġunijiet ifakkarna kemm Alla huwa missier. Perfett. All right, number one. U mhux biss, jallimna wkoll li Alla jitratta magħna bħala ħlejja intelligenti. Sewwa, jekk qed intik raġuni jien qed mela allura għandek tifhimha ma toqgħodx tgħid u targumenta u tirribella. Qed ngħidlek għamel xi ħaġa u intik raġuni, u r-raġuni hija tajba u valida. Hawnhekk ir-raġuni m'hemmx nispjegaw wisq għala jmissna nħarsu qalbna bir-reqqa kollha għaliex ċara. Għalinna għaliex minna joħorġu nixjat tal-ħajja jgħidlek isma'. Qalbek hija dak il-ġibjun. Ħu ħsiebha għaliex minna joħroġ kollox. Attraw kemm importanti d-disciplina, kieku nifhmuha u napplikawha. Ħafna drabi nippruvaw insolvu l-problemi minn barra. U ma niddiljawx mal-qalba tagħha li kieku nieħdu ħsieb qalbna sew minna joħorġu fl-attitudni, fil-kliem, fil-ħsieb, fl-emil, ħajoħroġ l-affarijiet tajbin. Mela allura r-raġuni hija sempliċi. Ħu ħsieb qalbek għax hija ċ-ċentru tal-affarijiet kollha li inti tagħmel. U allura jekk mhix ħad tkun mimlija ħad tkun void. Alright, jekk ħad tkun ikkontaminata dak li ħajoħroġ ħajkun ħażin. Naqraw f'Mattew 15. X'ħajoħroġ minnha jekk qalbek hija mnitsa, ħsibiet ħżiena, l-qtil, l-adulteri, iż-żena, s-serq, testimonjanzi u l-kalunji, kollox minn fejn ġejda. Mill-qalb li mhix pura. Tippruvax issolvi l-adulteri li ma taqax, mura l-qalba. Dan hija raġuni li Alla jagħtina u tagħmel ħafna sens. Mela, raġuni li għandna bżonn ukoll nieħdu ħsieb qalbna li mhix qiegħda hawnhekk imma hija ovvja kultant ninsuha. Minħabba l-benefiċċji li nigwadanjaw. Met inti u jiena u inti nieħdu ħsieb qalbna ħan nigwadanjaw immensament. Fil-qosor ħansemmilkom, m'għandniex ċans nitlu, kemm insemmuhom biss. Biex nikkonvinċu lil nfusna dwar dan id-dover importanti. Kemm tigwadanja int bħala dixxiplu jekk tieħu ħsieb qalbek bir-reqqa kollha. Number one, jekk tħares qalbek tasal biex tifhem ħafna mill-misteri tal-fidi, speċjalment jekk moħħok fjak. Mhux kulħadd intelligenti l-istess. Niggarantilkom jekk inti, speċjalment taf inti moħħok tajtara, ma tantx intelligenti, ħu ħsieb qalbek u tibda tifhem affarijiet li bniedem għaref
ta' skola xar darbit iktar minnek, aqas jibda jifhimhom. Aqas jibda jifhimhom. Taqra l-kelma u tibda tifhem. Ora tħaffni iktar. Għaliex dan huwa benefiċċju importanti. Ikollok fehma wis aktar u iktar fonda minn bniedem li mhux qed jħossib qalbu. Jekk tħares qalbek ukoll ħatkun protett u ħatkun protetta mill-ereżiji perikolużi tas-soċjetà li fiha tgħix. X'inhi r-raġuni li ħafna jabbandunaw il-fidi? X'inhi r-raġuni għalfejn ħafna reġgħu lura lejn id-dinja? Jistgħu jkunu ħafna. Però nassigurakom li waħda minnhom ma ħarsux qalbhom u ntrebħet. Mela ħares qalbek għax benefiċċju minnhom huwa tkun protett mill-ereżiji u mill-perikli tad-dinja ta' madwarek. Jekk tħares qalbek ukoll tkun qed tikkonferma s-sinċerità tal-professjoni tiegħek. Ħafna jiddubitaw jien Kristjan jien mhix Kristjan. Minn barra ma tantx nistgħu niddistingwu vera kultant bejn l-ipokrita u bejn il-Kristjan ġenwin. Għax ipokrita kif tafu jista' jagħmel kull ma Kristjan ġenwin jagħmel. Jista' jitlob, jista' jservi, jista' evanġelizza vera fuq ġewwa imma ma narawx. Mela jekk tuħsib ġewwa inti tista' sserraħ moħħok wkoll il-fidi tiegħek, il-professjoni tiegħek hija ġenwina. Għax tħares ġewwa u tgħid isma' mhux biss l-affarijiet li jidhru mal-qalba fil-fond ta' qalbi, allura jikkonferma għalek anke l-fidi u l-ġenwinità tagħha. Li kieku tħares il-qalbek, l-ordinanzi u d-doveri ikunulek ħfifu ħelwin l-aħwa. Kemm minna jsibu t-talb, għalmenu nisperaw li mhux ħafna, tedjanti. Xi wħud il-qari tal-iskrittura monotonu. L-attendenza u s-servizz boring. L-evanġeliżmu bla ħajra. Ħares lil qalbek kif smajna u dawn isirulek għaxqa. Għaxqa. Għamilhom bla għaxqa, jiġuk naturali, xi jħorġu mill-qalb mimlija. Jekk tħares qalbek ukoll ikollok maħżen, mimli. Għal meta tiġi biex tindirizza l-Alla fit-talb. Din oħra, kultant ma nafx nitlob, dejjem l-istess kliem. Ma nafx naqbad ngħid, nipprova nitlob ma jiġunix il-kliem. Qalbek vojta. Ħares qalbek kif għadna, mlija bil-kelma tal-eċetera. U tara kif meta tiġi biex titlob, ikollok maħżen mimli. Minn fejn inti toħroġ dak il-kliem. Skont mal-qalb bħalbat. Jiġifieri importanti, benefiċċju kbir. Ukoll l-istejqin spiritwali, revival li tantu huwa meħtieġ fostna, iseħħ aktar faċilment meta kull individwu qed joħsib qalbu bir-reqqa. Qatt ma aħna esperjenzaw revival, stejqin qabel ma nieħdu bis-serjetà dan l-obbligu. In-nies li fil-passat esperjenzaw stejqin kienu komunità, individwi li dan id-dover kienu tieħdu bis-serjetà u kienu qed jassu qalbhom. Ukoll jekk inħarsu qalbna nevitaw nagħtu skandlu lid-dinja. Għajdu li kemm nisimgħu bi skandli vera, pastors, wieħed wara l-ieħor, Kristjani, skandli ta' kull xorta l-aħwa. U r-raġuni prinċipali nistgħu nakunu ċerti hija din ma ħarsux qalbhom. U ħasra għaliex imbagħad nagħtu skandlu lid-dinja minflok inkunu dawl u xhieda liha. Jekk tħares qalbek ukoll din importanti, tkuni preparat u tkuni preparata għal kull sejħa jew servizz li għalih tkun imsejjaħ. Sewwa Alla kemm il-darba jsejjaħ uħud minna għal servizz. Alright, għal xi sejħa partikolari. Li kieku qed inħarsu qalbna kif suppost, inkunu lesti, preparati. U anke fornuti biex nirrispondu fil-pożittiv u mhux kif tiġilna skuża tih il-qalb. Le. Alright, jekk inħarsu qalbna kif suppost ħankunu preparati u fornuti għal kull sejħa li Alla jagħmlilna tul ħajjitna. Ukoll jekk inħarsu qalbna x-xirka ta' bejnietna tkun imħarsa u tkompli tikber u tkun ukoll profitabbli. Mod speċjali meta nitkellmu ma' xulxin. Dak li joħroġ mill-fom huwa dak li qed tfawwar mill-qalb. Kemm ix-xirka ta' bejnietna hi profitabbli, fuq xiex nitkellmu. Hemm ħin għal kollox vera, ħin nitkellem fuq il-futbol, ħin nitkellem fuq xi delizzju,
imma bħala Kristjani il-konverzazzjoni tagħna jmissa tkun fis-sema fl-affarijiet tal-mulej primarjament. Għaliex mhix qed tkun hekk, għaliex qalbna mhix mimlija, mhix qed tfawwar. Okay? U jekk iridu x-xirka tagħna ngawdu minnha u nkunu ta' barka l xulxin, ħanħarsu qalbna bir-reqqa kollha. U finalment, jekk inħarsu qlubna wkoll nesperjenzaw aktar il-faraġġ tal-Ispirtu u l-effetti tal-ordinanzi ikunu aktar fit-tul. Għajdli inti kemm idum l-effett ta' dak li inti tisma' hawnhekk. Kemm idum l-effett? Sakemm toħroġ tmur id-dar, ġurnata, idum ġimgħa l-ħsieb tal-messaġġ jew ordinanzi oħra, jekk tridu jdum kif suppost u kif jaqbillek, assess il-qalbek. U jekk mhux qed idum, l-effett dak li qed isir tat-talb, tal-qari, eċetera, allura turi li qalbek m'intix qed tassisha, m'intix qed tuħsibha kif suppost. Għax jekk tagħmel dan, ħajdum l-effett fuqek tal-ordinanzi kollha li tieħu sehem fihom, l-effett tal-kelma pritkata, tal-ikli tal-mulej, eċetera. Mela, ikkunsidrawhom l-aħwa dawn l-affarijiet, vera fil-qosor semmejniehom il-benefiċċji li tirċievu, il-fema tagħkom tkun assistita, ruħek tkun protetta mill-errur, is-sinċerità l-ġenwinità tal-professjoni tiegħek tkun ikkonfermata, ix-xirka tagħna malla permezz tat-talb u d-disciplini spiritwali ssir aktar ħelwa. Lubna tintelab materjal għat-talb. Tkun ħaġa mill-isbaħ, li kieku nerġgħu niġġeddu spiritwalment, nevitaw l-iskandli, inkunu preparati biex inservu lil sidna. Ix-xirka ta' bejnietna tikber u l-qawwa u l-effett tal-ordinanzi idumu aktar fit-tul. Dawn kollha nirċivuhom li kieku nħarsu qalbna bir-reqqa kollha. Thomas Watson, Puritan, fil-pritka l-assa spiritwali li fuqha sawwart partijiet minn din il-messaġġ jgħid hekk. Fost is-sentenzi debin kollha ta' Salamun fil-ktieb tal-Proverbji, ebda waħda mi daqshekk importanti u sinifikanti daqs din. Ħares lil qalbek bir-reqqa kollha għax minnha joħorġu n-nixxijat tal-ħajja. Eżiż dan hu d-dover, id-dmir tiegħi u tiegħek jekk aħna Kristjani. Obbligati inħarsu qlubna għax Allek jikmandana u mbagħad ukoll għall-benefiċċju tagħna. Jekk maħniex nagħmlu dan xi fisser? Forsi qatt ma smajt u ġustifikat, forsi għadek qatt ma smajta din, smajt fuq it-talb imma fuq dad-disciplina qatt ma smajta. Mela allura jekk m'intix qed tħarsu għalissa, okay, jista' jkun qatt ma smajt imissa smajta. Jekk mhix qed tħarsu smajta, jew mhix ħadd tħarsu, taf xjuri allura li jew għadek ma fimx kemm hi prezzjuża qalbek, kemm hija kruċjali qalbek, jew għadek għal-jingħad toħsib affarijiet oħrajn, allura m'għandekx il-ħin u l-enerġija toħsib qalbek, inkell intażżina. John Flavel fil-ktieb tiegħu Keeping the Heart jgħid hard work is hard work. Ix-xogħol li toħsib qalbek huwa xogħol iebes, ġifieri jitlob minnek sforz, enerġija kif smajna kontinwament. Allura min għażżin mhux ħajoħsib qalbu. Inkellek ma tħossib qalbek, qgħod attent li ma tmux taħseb li qalbek hija tajba u hija fis-sikur m'għandek bżonn tagħmel xejn. All right? Qabel ma nikkonkludi nagħmel bracket. Għaliex mhux il-qalb ta' kulħadd valla pena tkun imħarsa. Xi ġifieri? Jista' jkun li xi ħadd minnha qatt għandu qalbu ġeblija. Mela allura dan, all right, l-bżonn tiegħu bħalissa mhux li jħares qalbu, li jarmi għalhem u jitlob l-Alla jagħtih qalb oħra. Okay, f'muħ dal-punt, iċċekkjaw l-inkom infuskom, għax jekk qalbkom għadha qalb ġeblija, ġifieri nafu xi ġifieri ma tirrispondix lejn Alla, ma tobdix, ma tħobbux, ma twiġibx l-irida tiegħu, li għandek bżonn mulej għatini qalb ġdida, għamilli dan l-intervent. Kif jagħtihilek, kif tirċevija, u mbagħad iwa, ibda ħsiebha, ibda ħarisha b'dal mod. Għalhekk importanti wkoll dan il-punt. U fl-aħħar nett, jekk trid tħares il-qalbek sew mod mill-aħjar, itlob li Alla ħares il-hu. Is-sit naqraw f'Salm
121 vers 5 huwa l-assis tiegħek. La jorqod u la jonos. Mela tippruvax tagħmel dan ix-xogħol kollu bis-saħħa tiegħek waħdek biss. Imma ħares il fuq, ħares lejn l-għoljiet minn fejn l-għajnuna tiġik. Alright, importanti, wara kollox għaliex aħna nemmnu illi jebda wieħed minn nistalla ma ħajntilef għaliex huma miżmumin minnu. Okay? Però hawnhekk ħantikom twissija serja. Tmorrux fl-estrem, għax ħatamlu żball li jagħmlu ħafna qabilkom. Tmorrux fl-estrem, l-ewwel nett min-naħa tippruvax tħares qalbek waħdek. Alright? Ftit huma li jagħmlu dal-iżball għalkemm forsi dawk li jemmnu li huma jistgħu jsalvaw bl-opri tagħhom biss waħedhom. U jinsew l-Alla, però aħna friskju ikbar. Li mmorru fl-estrem, il-mulej ħsiebi, il-mulej ħarisni, hija vera. Il-mulej u l-assistija, il-mulej ħallu qalbna fidej, vera, ma attent. Li ma tmurx kif qed tajtek, jiġifieri qed tabdika u taħrab mir-responsabilità tiegħek. Nifhmuh dan, ħsieb qalbek, għamel dak kollu li hu fid-dover tiegħek, tagħmel kif semmejna dak int trid tagħmlu u fl-istess waqt għafda b'mod sħiħ li Alla ħajħsibek hu, li qalbek ħajżommilek fis-sikuru. It-tnejn mhux hekk, jew hekk, it-tnejn bħal żewġ saqajr biex nimxu dritti, irridu nżommuhom it-tnejn fl-istess. Sakkar qalbek int mela u l-muftiħ għatih lill-Alla. Motto favorit tiegħi u nagħlaq bih et tenejor inżomm u ninżamm. Inżomm u ninżamm. Żomm qalbek bir-reqqa kollha u hemmen li Alla ħajżomm lilek. Amen.